Il-Kumitat tal-Ambjent tal-Parlament Ewropew adotta r-rapport tal-Europarlamentari Maltija Mirjam Dalli favur tnaqqis tal-emissjonijiet mill-karozzi l-ġodda. Fih proponit tnaqqis tal-emissjonijiet b'20% sal-2025 u b'45% sal-2030. L-anewlini wara din il-liġi u li jitħarsu l-interessi tal-ħaddiema fis-settur tal-manifattura tal-karozzi fl-istess waqt li jitħalla impatt pożittiv fuq il-konsumaturi u fuq saħħitna. Minħabba li tranzizzjoni bħal din teħtieġ l-appoġġ tal-politiċi, Dr. Dalli sejħet għall-investiment pubbliku u privat biex jappoġġja dawn it-tip ta' karozzi. Il-membri tal-Kumitat tal-Ambjent fehmu li rridu naġixxu issa. Jekk verament irridu li jkollna kwalità ta' arja aħjar, jekk verament irridu nilħqu l-miri klimatiċi tagħna, jekk verament irridu nieħdu ħsieb saħħet in-nies u naċċertaw ruħna li jkollna prezzijiet tajbin ta' karozzi aktar notfa fis-swieq tagħna. Bil-vot tal-Kumitat, Dr. Dalli kisbet appoġġ għal miri ċari għal tnaqqis fl-emissjonijiet, inċentivi għal karozzi li ma jniġsux jew iniġsu inqas, sistema ta' kreditu li tinċentiva l-manifattura, investiment fl-infrastruttura u appoġġ biex ikun hemm analiżi ċara ta' kemm iniġsu il-karozzi. Il-pass li jmessu għal-vot fil-plenarja xar id-dieħel li jfisser aktar negozjati minnaħa tal-Europarlamentari Maltija mal-gruppi politiċi biex wara timbarka fuq ħidma mal-Kummissjoni Ewropea u l-Kunsill.